Wara li l-PBS ta' ordni lill-producers u l-djar tal-produzzjoni biex jimponu huma minn għandu jmur jitkellem fisem il-Partit Laburista fil-programmi ta' diskussjoni u ġrajiet kurrenti, il-Partit Laburista oġġezzjona u ressa il-każ quddiem l-Awtorità tax-Xandir. Flaqat li ta' war nofsinhar, l-Awtorità tax-Xandir qalet li s-sistema li ħadmet fl-aħħar snin dwar mistiedna għal dawn il-programmi fuq il-PBS m'hemmx għalfejn tinbidel. F'istqarrija l-Partit Laburista qal illi din id-deċiżjoni tagħtih raġun waqt li żied li d-deċiżjoni hija wkoll konferm oħra tal-arroganza tal-PBS b'mod partikolari tal-editur irreġistrat Natalino Fenek. Id-deċiżjoni tal-lum tal-Awtorità tax-Xandir hija konferma oħra kemm l-amministrazzjoni preżenti tal-PBS ma fatlilha l-ebda kredenzjali u inqas kredibilità fejn jidħol l-obbligu tagħhom li jiżguraw bilanċ u imparzjalità fuq ix-xandir nazzjonali mħallas minn flus il-poplu. Għall-Partit Laburista din hija sitwazzjoni mill-aktar serja li timmina d-demokrazija f'pajjiżna fi żmien delikat ta' qabel elezzjoni ġenerali. Id-deċiżjoni tal-Awtorità tax-Xandir dwar min għandu dritt jażel li jibgħat nies għal programmi politiċi fil-fema tiegħi saħħet is-suspetti li għandu l-Partit Laburista li x-xandir pubbliku hemm xi ħaġa li mhux qed timxi sew. Aħna ser neqgħu insostnu li hekk rridu demokrazija taħdem irid ikun hemm xandir imparzjali bi preżentaturi li m'għandhomx aġenda politika moħbija.